It-tabib Peter Micallef reġa' ġie elett fil-Parlament permezz ta' elezzjoni każwali. Dan wara li l-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Gianpier De Bono kellu jirriżenja minn deputat fuq is-seba' distrett taħt pressjoni kbira. Mill-elezzjoni każwali Peter Micallef ġab 1258 vot. L-elezzjoni każwali saret fost il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Semma Bela, Dunja Borċ, Antwan Borċ, David Vassallo, Ian Mario Vassallo u Li Buġeja Bartolo, kandidat tal-Partit Demokratiku. Micallef ħal ġurament ta' membru parlamentari 3 filgħaxija stess, iżda rriżenja minn deputat ftit tal-ħin wara. Dan sabiex iċedi s-siġġu parlamentari tiegħu biex il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia jiġi co-opted fil-Parlament. Minkejja li l-Parlament reġa' beda bil-ħidma parlamentari tiegħu it-tnejn filgħaxija, Delia kien għadu bla siġġu parlamentari. Bilan li jixbet il-voti tat tesserati nazzjonalisti, Delia kien qal li għandu pjan ta' kif se jidħol fil-Parlament, iżda fil-verità ma kellu l-ebda pjan. Tant li dam iġebbet jitlob lil numru ta' deputati nazzjonalisti biex iċedulu s-siġġu, iżda ħadd minnhom ma rid jaf bih. Bla pjanu mafus bil-ħin, minħabba li nhar it-tnejn se jitressa il-budget, il-kap nazzjonalista kellu jmur għand Gianpier De Bono li bruħu ġismu għamel sajf jikkampanja l-Delia, anki jekk bost osservaturi rawh jagħmel dan bil-qerq. Dan fl-isfond tar-rapport li sar mill-Kummissjoni Elettorali tal-Elezzjoni għal kap nazzjonalista li rimarkat kif De Bono falsifika prokuri biex jiġbor voti tat-tesserati. Adrian Delia li b'dawn l-intriċċi kollha madwaru diġà beda fuq siq ħażina mistennin ħatar membru parlamentari fil-jum tal-Erba' imbagħad ikun imiss biex jieħu l-ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni nhar il-ġimgħa li ġej. Sa dan it-tant hekk kif Peter Micallef għadda littra tar-riżenja lill-iskrifan tal-Kamra tad-Deputati u li fiha ġustifika r-riżenja biex iċedi s-siġġu li bil-kemm poġġa fuqu, l-Speaker sellimlu b'dan il-kumment. Nsellimlek, fimtek, segwejtek u nawguralek dejjem. Grazzi ħafna.